Il-budget għas-sena 2017 huwa wkoll il-budget tal-pensjonanti. Din hija t-tieni darba f'25 sena li l-Gvern se jkun qed iżid il-pensjonijiet. Bl-ewwel żieda kienet is-sena li għaddiet. 22,000 pensjonant li jdaħlu sa 13,000 euro fis-sena se jgawdu minn tnaqqis fit-taxxa li laħaq sa massimu ta' 585 euro fis-sena. B'din il-miżura 7 miljun euro se jingħataw lill-pensjonanti u 9,000 mhux se jibqgħu iħallsu taxxa. Minn barra tnaqqis fuq it-taxxa ta' dħul se jingħata tnaqqis ieħor minn kull dħul taxxabbli sa massimu ta' 1,000 euro. Se jkun hemm titjib fil-pensjoni ta' madwar 2,800 koppja miż-żewġin bil-pensjoni minima wara li s-sena li għaddiet kien hemm żieda sostanzjali fil-pensjoni tar-romol. Il-pensjoni se tiżdied b'4 euro fil-ġimgħa. 11,000 pensjonanti ieħor se jgawdu minn żieda fl-għajnuna supplementari. Se jerġa' jingħata bonus għal dawk li ħallsu l-bolla u m'għandhomx pensjoni. Minnu se jgawdu 12,500 persuna u l-bonus se jiżdied b'50 euro. Bekk il-bonus ta' dawk li jkunu laħqu l-età tal-irtirar iżda malqux 75 sena u li ħallsu iktar minn sena kontribuzzjonijiet iżda inqas minn 5 snin se jiżdied minn 100 għal 150 euro. Dawk li ħallsu iktar minn 5 snin se jiżdied minn 200 għal 250 euro fis-sena. 5,000 pensjonant tas-servizz se jgawdu minn 200 euro oħra fl-ammont ta' pensjoni tas-servizz li se jitnaqqas mill-pensjoni tas-sigurtà soċjali. Se titneħħa diskriminazzjoni għabbażi tal-ġeneru u li kienet ilha hemm snin sħaħ. Għan-nisa affettwati dan ifisser żieda fil-pensjoni ta' 20 euro fil-ġimgħa. Tħabbar ukoll tisħiħ fil-pensjoni tal-wens fejn se jibda jitħallas mingħajr test tal-mezzi. Dawk li se jieħdu ħsieb il-qraba b'mod full-time se jkollhom żieda ta' 35 euro fil-ġimgħa jew 1,820 euro fis-sena iktar mir-rata preżenti. Il-Carers Allowance se titħallas lil carers li jieħdu ħsieb persuna fir-residenza tagħha u li jkollha grad medju ta' dipendenza. Din se tkun ta' 90 euro fil-ġimgħa li jfisser żieda ta' 14 euro fil-ġimgħa jew 728 euro fis-sena aktar mir-rata preżenti. Hawn il-benefiċċju jibqa' skont it-test tal-mezzi. L-anzjani ta' iktar minn 75 sena u li jgħixu fid-djarhom se jerġgħu jingħataw lotja ta' 300 euro. Anke l-persuni b'diżabilità se jesperjenzaw żiediet fid-dħul. Is-sena d-dieħla se tkun qed issir riforma li twassal biex persuni b'diżabilità li ma jistgħu jkunu qatt f'pożizzjoni li jaħdmu jibdew jirċievu l-ogħla rata ta' benefiċċju li gradwalment trid tkun ekwivalenti għal paga minima. It-tieni livell ikun bħal dak imħallas illum u jinkludi lil dawk li jistgħu jaħdmu. It-tielet livell se jiġbor fih diżabilitajiet li sal-lum għadhom mhumiex koperti bil-liġi. Bekk persuni taħt is-60 sena li għandhom riġel jew dirajn wieħed nieqes jibdew jieħdu l-benefiċċju.